law jekk nkunu onesti ma' nfusna nafu kemm aħna dgħajfin u x'vera. Tonfilna u naqgħu. Bniedem prattikament huwa trapp u rmiet. Id-djufija, debolizza tagħna hija ovvja, nkunu naħseb jiena ħmir jekk nippruvaw nilagħbuha li aħna xi granke meta anke tajra karozza tista' tgħid li inti domu. Jew tolqtok marda illi ssir taf kemm ta' bilħaq aħna ma nkampawx waħedna. Għandna bżonn il-faraġ, għandna bżonn dak il-wens li nsibu rifuġju, nsibu kien f'xi ħadd akbar minna. Il-bniedem mitluf illi ma jafx il-Alla jipprova jibni dak l-imperu tiegħu ta' rikkezzi, ta' saħħa, jipprova jiddefendi lil nnifsu kontra l-elementi diversi b'dan il-mod. Il-poet Angliż esprima tajjeb dan is-sentiment tan-nies mitlufa, poeta jismu Henley, fejn qal I am the captain of my soul, I am the master of my fate. Jiena l-kaptan ta' ruħi, ġifieri nagħmel l-irribja nnifsi, u jiena wkoll il-mgħallem tad-destin tiegħi, ġifieri ħadd ma jindaħalli. Ma tantx fiha faraġ il-pożizzjoni tal-mitlufa li jippruvaw ikabru lil nfushom, inefqu lil nfushom, prattikament ikunu qed jagħmlu bħal dak iż-żrinġ li tant tnefqa imbagħad jinfaqa'. U allura tidher il-qagħda patetika tan-nies mingħajr Alla. Al-kontrarju, il-Kristjan għandu faraġ. Waħda mill-isbaħ tal-biet illi ħallilna l-Apostlu Pawlu fil-kitbiet tiegħu fit-tieni Tessalonkin jgħidilna issa Sidna Ġesu Kristu nnifsu u Alla missierna li ħabna u tagħna faraġ ta' dejjem. U tagħma tajba permezz tal-grazzja ifarġulkom qalbkom u jwettqukom jew jistabbilukom f'kull kelma tajba u emil. Differenza x'vera. Differenza. Il-privileġġ qoli illi tkun taf il-Alla, tkun mdaħħal f'relazzjoni miegħu, f'hawnhekk jgħidilna illi Alla missiena ħabna u bħal dejjem l-Iskrittura tindikalna kif ħabna allura. Araw kif hija ħolqa moħra. Ħabna u tagħna faraġ etern. Faraġ illi mhux huwa biss għal ftit snin għal omor, imma faraġ li jibqa' għall-eternità. Nasab jiena bil-fors il-Kristjan jeċita ruħu meta jirrealizza il-pożizzjoni tiegħu ma' Alla. Alla ħabna b'mod speċjali u farraġna. Farraġna għalli sabna ħatja, sabna maħmuġa, sabna mormija u Alla laqana. Alla tagħna dik il-bewsa tal-aċċettazzjoni tiegħu. Għada ġdida kompletament. U allura il-katekizmu ta' Heidelberg jibda b'din in-nota personali tant importanti. Għax hekk il-fidi tagħna ma taffettwaniex personalment, ma tibdilniex, ma tinix viżjoni ġdida x'tiswa. Ġesu Kristu ipoġġina f'relazzjoni mal-Alla l-missier hekk li aħna imwensin. Aħna ikkonfortati, m'għandniex għalfejn nibżgħu, m'għandniex għalfejn nkunu ansjużi ta' bilħaq. Iva, hemm ħafna konflitti u ħafna ċirkostanzi li jiġu kontrina, frattant il-faraġ ta' Alla ma jonqos. X'inhu l-uniku faraġ tiegħek fil-ħajja u fil-mewt? Importanti, mhux biss fil-ħajja. Il-mitluf jista' jibni l-imperi tiegħu u jsir sinjur u ma jkun jonqsu xejn u fil-mewt imbagħad jara xi traċedja kien qiegħed jibni sena wara l-oħra. Aħna din insaqsu l-uniku il-faraġ prinċipali. Nistgħu nfarġu xulxin, nistgħu nagħtu kelma ta' konfort ta' inkoraġġiment lil xulxin. Ma bażikament, fundamentalment, fejn se nsib il-faraġ tiegħi fil-ħajja u fil-mewt? Mhux biss fid-dinja. Li jista' jkolli omor twil li ċertament u definittivament se jispiċċa. Fil-ħajja u fil-mewt. U il-katekizmu b'mod eċċellenti, b'mod sabiħ, jgħidilna il-faraġ tiegħi huwa li jien minix tiegħi nnifsi. Il-kontrarju, eżattament l-oppost
ta' x'jagħmlu n-nies mitlufa. Nies mitlufa iridu jikkonċentraw kollox fuqhom infushom. Iridu l-attenzjoni tkun fuqhom, x'jistgħu jiksbu, x'jistgħu jottienu, x'jistgħu iġabbru għalihom infushom. Ġesu issiena kontra din il-dispożizzjoni fil-bniedem fejn jgħidilna li jipprova jsalva ħajtu jitlifha. Imma min jitlef ħajtu minħabba fiha l-Evanġelu dan isiba. U allura hija il-faraġġ tiegħi bħala Kristjan hija li jiena minix tiegħi nnifsi. Minix tiegħi nnifsi. L-ewwel Korintin 6 jgħidilna x'inhu ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispiritu Santu li qiegħed fikom li għandkom minn Alla u li intom minnhom xtaqhom infuskom. Għalfejn qed isaqsi din mistoqsija Pawlu lil Korintin li kienu diġà Kristjani. Għax kien jaf kemm għandna ħabta li ħana ninsew minn aħna. Ninsew. Jew forsi dik il-verità ma tolqotniex b'tal mod u manjar li nibdew ngħixuha. Aħna maħniex tagħna infusna u din hija kawża ta' ferħ kbir. Din għandha tikkawża li aħna nkunu feliċi, nkunu ħinja, nkunu mfarġin, għax intom mixtrijin bi prezz. Ara il-valur li Alla poġġa fuqna li ma konna xejn aħja ma' ħaddieħor, midinbin bħal ħaddieħor, ikkundannati maqtuwejn mill-ħajja tiegħu, Alla issa xtrana bi prezz. Għalhekk igglorifikaw l-Alla ġisimkom u bruħkom għaliex huma tal-Alla. Il-Kristjan mhuwiex tiegħu innifsu, jappartieni b'ġismu u ruħu. Jappartieni għal Salvatur tiegħu Ġesu Kristu. Mhux biss matul ħajtu ma wkoll f'mewtu u lilien mill-mewtu. Ftakru illi Ġesu Kristu għex fostna miet u kien irxuxtat waħda mir-raġunijiet sabiex ikun is-sit kemm tal-ħajjin kif ukoll tal-mejtejn. Hija xi ħaġa magħrufa illi l-ħajja umana ma tispiċċax mal-qabar. Nibqgħu neżistu, il-ruħ tal-bniedem tirċievi l-ġudizzju tagħha infern jew ġenna. U allura il-bniedem li huwa immortali jibqa' jgħix wara il-mewt għax Alla mhux Alla tal-mejtin, iżda Alla tal-ħajjin. Ġesu kien imxuxtat apposta sabiex ukoll ikun is-sit jippossedina anke lilien mill-mewt. Meta xi ħadd jippossedina f'dan il-każ huwa Ġesu li huwa twajjeb, li huwa għaref, li huwa omnipotenti, li huwa mimli ħniena. U allura hemmhekk huwa propjament il-wens, il-faraġġ tagħna. Ninsabu fil-possess tas-Salvatur fidil tagħna. Huwa Salvatur fidil. Mhux Salvatur li jaġi jibdielu, li jinsa, li jitraskura il-wirt li hu kiseb għalih innifsu. L-ewwel Korintin 3 jgħidilna kollox huwa tagħkom għax intom ta' Kristu u Kristu huwa ta' Alla. Kristu huwa dak illi iressaqna u jippreżentana quddiem Alla bħala l-arusa tiegħu. Aħna tiegħu. Bħalma hu sar tagħna. Kif il-għaliex Ġesu ħallas kompletament għal dnubijiet kollha jgħidilna. Ġesu ħallas kompletament. Meta jiena inħalla nidħol f'ħanut, eżempju banali, nidħol f'ħanut u nixtri oġġett, tajjeb appena inħallas il-prezz tiegħu dak l-oġġett isir tiegħi. Aħna bħala bnedmin sirna ta' Kristu. U għalhekk faraġġ għax kieku aħna weħidna f'univers tant vast f'dinja fejn hawn tant egoiżmu, fejn hawn tant indifferenza. Imma le, jiena konfortat il-għaliex Ġesu jafni bismi, jarafni bħala tiegħu u hu ħallas kompletament għal dnubieti. U ma ħallas bil-fidda, ma ħallas bil-flus, imma ħallas b'demmu stess. Hemm hija l-epitome, il-kobor, l-eċċellenza tal-imħabba divina illi Alla ta' lilu nnifsu biex jiġborni għandu, biex jirrikonċiljani miegħu. Pietru jgħidilna li intom kontu mifdijin mill-ħajja futili, mill-ħajja firħa
ta'kom li jintom irċivejtu mingħand missirijietkom mhux bil-fidda u d-deb, imma bid-demm prezzjuż ta' Kristu. Kemm għandna bżonn illi aħna niftakruhom dal-ħwejjeġ. Meta nafu illi ma ħadd minna illi mhux għaddej minn xi ansjetà, illi mhux qed jaffaċċa xi problemi, jekk mhux fil-familja fuq il-post tax-xogħol jew maqrabatu, kollha kemm aħna inħossuna dgħajfin. Però meta nafu illi Alla diġà immanifesta l-imħabba superba tiegħu lejna filli tagħna lill-Ibnu stess. Aħna li ma konna niswew xejn bħala midinbin kien ħaqna biss kastig ġust. Ma Kristu ħallas kompletament għal dnubietna. Bir-raġun Eżajija bħala profeta illi tkellem minn qabel dwar l-emil ta' Alla illi jiksbidna s-salvazzjoni. Jgħid farġu iva farġu lill-poplu tiegħi. Jgħid Alla tagħkom. Alla jrid illi aħna nirċievu faraġġ, nirċievu konsolazzjoni, nirċievu dal-inkoraġġiment illi bih aħna nkunu sostnuti. Ma naqtawx jisna, ma naqgħux fil-ġemp. Farġu, iva farġu lill-poplu tiegħi. Kellmu bil-qalb lil Ġerusalemm u ridula, ħabrula l-żmien tal-jasar tagħha għalaq. Darba konna mjasrin għad-dnub issa ma għadniex. Li nħaffret ħażunita għax ħadet min jitilmulej darbtejn għal dnubieta kollha jew ħadet ma jitilmulej aħjar, nispjegaw aħjar, l-ekwivalenti għad-dnubiet tagħna. Id-dnubiet tagħna huma maħassra, id-dnubiet tal-fidili huma kkanċellati propjament għax sar ħlas adekwat. Ħlas komplut, ħlas totali. Xi ħlasu il-ħlas illi Ġesu ħallas bħajtu stess biex ngħixu aħna. Hekk bil-mewt tiegħu Ġesu ħelisna mit-tirannija tax-xitan. Kemm għandna bżonn il-wens meta aħna konna skjavi tal-ħażen. Il-sira tal-passjonijiet ta' nafusna. U qabli minn għamal konna nafu, konna wkoll taħt it-tirannija, ġifi taħt il-ħakma muqżiża u taħt il-ħakma perversa tax-xitan. Illi bedna minn Alla, bedna mis-sors, mill-lajn, mill-fonti ta' kull barka li tista' teżisti jew nimmaġinaw jew nirċievu. Ġesu ħelisna mit-tirannija tax-xitan. Narġa' ngħid ħafna nies ma jifhmux l-importanza ta' dan il-ħelsien. Ġesu darba kien qed ikellem lin-nies reliġjużi Lut ta' żmienu fi Ġwanni 8 vers 43. Ġesu weġibhom u qal tassew ngħidilkom kull min jagħmel id-dnub huwa lil sir ta' dnub. Ma jistax ikollok faraġġ. Ma jistax ikollok komfort. Meta inti għadek bit-toqol u l-ħtija ta' dnub fuqek. Verew le, ma tistax. Għax taf fil-kuxjenza tiegħek illi int trid tħallas, trid tiskonta piena. U l-piena hija mogħtija skont il-ġustizzja u l-qudusija assoluta tagħna. Kull min jagħmel id-dnub u l-sir ta' dnub u l-sir ma jibqax id-dar għal dejjem, imma liben jibqa' għal dejjem. Mela, jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ħelsin tassew. U din hija l-libertà vera. Minix tgħin nifsi għaliex għax Kristu ġabarni fiħdanu. U f'xirka miegħu hemm il-vera libertà għal bniedem. Ix-xitan forsi xi nies jgħodduh bħala xi stajjil ta' nies superstizzjużi. Il-Bibja tafferma illi huwa l-għadu t'Alla flimkien mad-demonji tiegħu u li għandu ħakma fuq in-nies mitlufa. Fil-Lut 2 vers 14 jgħidilna billi l-uliet ġi aħna li nemmnu għandhom l-istess laħam u demm. Ġesu wkoll ħasem minn dan l-istess laħam u demm, għalhekk sar bniedem bħalna biex jidentifika, jissimpatizza magħna. Biex permezz tal-mewt jeqred lil dak li kellu l-ħakma tal-mewt, u ċoħe lix-xitan.
u jeħles il dawk li minħabba l-biża tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. Ġifieri issa il-mewt għalkemm hija realtà ma tbeżżanix u laqqas tikkonfondina. Hija bħal dik iż-żunżana mingħajr xewka. Tista' taħbad miegħek, tista' tarxek, però miħa tagħmellek ebda ħsara. Ebda ħsara. Ġesu jgħid min jemmen fija ma jduqqat il-mewt. X'komfort, x'faraġġ trement, illi dawn Ġesu ħeles il-dawk li minħabba it-twerwil li kellhom tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. L-istess Apostlu Ġwanni wkoll jgħidilna fl-ittra tiegħu, jgħidilna intom tafu li Ġesu der biex ineħħi dnubietna. Għal darba dan huwa l-faraġġ tagħna. Ma stajniex neħilsu, ma stajniex nemanċipaw li nafusna mill-jasar ta' dnub ma' Ġesu der biex ineħħi dnubietna u li fih m'hemm ebda dnub. Imbagħad ikompli jgħid min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan għax ix-xitan din ebsa mill-bidu għal din ir-raġuni der bin Alla biex jeqret l-opri tax-xitan. Jeqret id-diżubbidjenza fil-bniedem u allura wkoll konsegwenzi koroħ li id-diżubbidjenza iġġib magħha. Ġesu ħelisna mit-tirranija tax-xitan. Per xi ngħidu għall-futur issa? Aħna meħlusin, aħna liberi, xi ngħidu għall-futur? Min issa l-qudiem għall-bqija ta' ħajti x'hemm riservat? Il-katekiżmu jkompli jgħidilna li Ġesu wkoll jassess fuqi. Jassess fuqi. Toġobni din in-nota personali fil-katekiżmu l-kull darba jitkellem jien kif tolqot il-fidi lili, ir-razzjon tiegħi malla. Jassess ukoll fuqi. Ġesu mhux biss xtrana lil nnifsu imma jassigurana li l-wirt li huwa kiseb in-nies kollha li għalihom miet fuq salib dawn ukoll kapaċi iħarishom. Kapaċi jipproteġihom. Il-mistoqsija mhijiex il-Kristjan hux kapaċi jitlef is-salvazzjoni tiegħu, dik mhix mistoqsija tajba. Mistoqsija din, is-Salvatur kapaċi jitlef wieħed mill-mifdin tiegħu, wieħed jew waħda mill-mifdin tiegħu, dik hija mistoqsija. U t-tweġiba hija ovvja, le, ma jistax, għaliex għax huwa Salvatur omnipotenti. Li jista' kollox huwa Salvatur fidil, illi kliemu huwa bonfatt. Ġwanni 6 vers 39 jgħidilna u din hija rrieda tal-Missier li batni. Li ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, imma ninqajmu fl-aħħar jum. Sakemm nista' ħares il-qudiem, f'sada, sal-tmiem is-sena, sal-eternità. Li ma nitlef xejn ebda persuna. Ebda wieħed jew waħda minn dawk li l-missier tani imma nasal biex nqajjimhom fl-aħħar jum u din hija rrieda tal-batni li kull min jara li benu jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jien inqajmu fl-aħħar jum. Jerġa' jafferma li x-xogħol tajjeb li Kristu beda fina iwettqu sa tmiem sal-perfezzjoni. Għalhekk Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu jgħid li Ġesu kien jaf sa wasal iż-żmien għalih li jitlaq minn din id-dinja u jerġa' lura għand il-missier billi ħabb lil dawk li kienu tiegħu ħabbhom sal-perfezzjoni. Ħabbhom bis-saħan sitra tali u nnifsu għalihom. Mhix mħabba li tista' tkejjilha, li tista' tikkalkula hija mħabba infinita. Imħabba infinita. U allura hija redikolaġni li nisma' anke minn fom xi Kristjani u allura qegħdin jitilfu l-faraġġ tagħhom hawnhekk. Illi jgħidu li tista' titlef is-salvazzjoni tiegħek. Is-salvazzjoni tagħna hija għotja mingħand Alla u dik l-għotja hija assigurata. Ġesu ħarisna. Jista' jkun il-lingwaġġ tal-bniedem aktar ċar minn dan fejn Ġesu jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien naqrafhom u jiġu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u ma jintilfu qatt. U lanqas ebda bniedem ma jista' jaħtafhom minn idi. Missier li tahom li huwa aqwa minn kulħadd. U ħadd ma jista' jaħtafhom minn id missieri. Jien missieri ħaġa waħda aħna, ġifieri il-missier u l-iben.
ovvjament flimkien mal-Ispiritu Santu għandhom għan wieħed. Li dawk il-maħturin tiegħu ta' Alla Trinità, dawk ta' bilħaq jaslu biex jirtu is-salvazzjoni eterna. Ġesu jassess fuqna il għaliex ismu u l-unur tiegħu huma at stake. 2 Tessalonikin 3 vers 3 jgħidilna illi il-mulej li huwa fidil iwettaqkom u jħariskom mill-ħażen. Jew jħariskom mill-ħażin, jħariskom mix-xitan li huwa l-għadu prinċipali tagħna. L-istess Apostlu Pietru jgħid fil-bidu tal-ittra tiegħu jgħid illi intom imħarsin qed jikellem lil Kristjani kollha intom imħarsin jew protetti mis-seta t'Alla bil-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. Il-Kristjan jkun konfidenti. Għaliex għax mhux jaf ta' fejn nifsu. Jaf li huwa debboli. Jaf li ma jswiex. U allura il-ħarsa ta' qalbu il-faraġ tiegħu jinsab fil-fatt li Alla ħall inizjattiva favur tiegħu. U dak li jibda Alla skont il-patt tiegħu ma jistax ifalli. Tantu hekk li l-protezzjoni ta' Alla fuq uliedu testendi imqar għad-dettalji ta' ħajjitna. Ġestu b'mod grafiku ħafna ipenġija illi lanqas xara waħda minn rasna ma ta' mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Mattew 10 vers 29 jgħidilna. Jaqgħu żewġ ċasafra tal-bejt ma jinbigħux ħabba li żgħar prezz. Żewġ ċasafra tal-bejt ma jiswew xejn vera, prezz nominali. U wieħed minnhom frattant ma jaqax fl-art mingħajr ma jrid missierkom. Anke għasfur tal-bejt illi bieħu mingħajru xorta waħda ma jmutx mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Ġesu qed jgħidilna qed jassiguran il-provvidenza t'Alla tinfresh fuq kollox u kulħadd sad-dettalji kollha immaġinabbli. Imma l-istess xar ta' raskom u kollu maħdud. Min minna ifettillu li jott ix-xar ta' rasu. Alla mi xejn assolutament. Alla huwa fil-ħwieġ kbar, fil-kosmos li huwa ħalaq, kosmos bla limitu prattikament, ma wkoll fid-dettalji ta' ħajjitna. Jaf minn xi ta' għaddejja. Jaf l-insetajiet tiegħek jinteressa ruħu fik. L-istess xar ta' raskom u kollu maħdud tla tibżawx mela. Ġesu qed jgħidilna għandkom hawnhekk faraġ kbir, għandkom inkoraġġiment, intom tiswew aktar minn ħafna safar tal-bejt. U żgur, kif ipoġġija li tiswew aktar minn ħafna safar tal-bejt. Il-prezz li mħabba Alla, xi prezz tat fuqna, mhux vera. Xi ħaġa taraġeb, xi ħaġa ngħid għalija eċitanti ħafna. Fatti, Alla juħsibna u jipproteġina fir-ruħ fil-ġisem. Tajjeb? Tantu hekk illi kull ċirkostanza, kull ħaġa li ngħaddu minnha sabiħa jew kera, anke tajba jew ħażina, jew xi ħaġa li forsi tinkwetana jew tara kull ħaġa, kollox jaħdem għal-ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla. Dawk li huma msejħin skont il-għan jew skont il-pjan tiegħu. Romani 8:28 vera. Pawlu għal darba oħra jagħti is-sem tiegħu biex ifarraġna. U jgħidilna irraġunaw hekk. B'moħħna nistgħu nifhmu ftit. Imma min qatt kien il-kunsulier tal-Alla? Jew min qatt taħ parir? Min xiex għandu jgħaddini? Jekk irid li jiena ngħix fil-quċċat tal-muntanja u ngawdi il-panorama u żbuħija u l-ġmiel u nara u nifhem kollox. Tajjeb. Jekk hu jogħġbu li għaddini mill-wiet ta' il-mewt. Tajjeb, għax hemm intu kol miegħi. U l-ħatar u l-għaslux tiegħek iwensuni jew ifarġuni għal darb'oħra. Għalhekk Kristu bl-Ispiritu Santu tiegħu jassigurana, jatina ċertifikat żgur
illi ma jistax ifalli, illi mhux biss għandna l-ħajja ta' dejjem, mhux biss irċivejnija, imma dik il-ħajja eterna tibqa' tagħna. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben talla m'għandux il-ħajja. Dinja il-ċertezza, l-assigurazzjoni illi tatina l-Iskrittura. Per eżempju fir-Rumani 8 vers 15 jgħidilna għax intom ma rċivejtux spiritu ta' jasar biex terġgħu tibżaw, kellna dak l-ispiritu ta' jasar. Vera? Meta konna għadna weħidna mitluqin, ħadd ma jafna, niġġieldu kontra kollox. Kellna dak l-ispiritu ta' jasar. Immintom issa irċivejtu spiritu ta' adozzjoni li bih ngħidu abba missier. Għandna dak il-kuraġġ li l-Alla nindirizzawh abba, papa, missierna li jifhimna. Bħalma ġenitur ħares lejn it-tifel ġkejken tiegħu u għalih dak it-tifel hemm jinġabar l-interess kollu tiegħu. L-ispirtu nnifsu jixed mal-ispirtu tagħna li aħna u li Alla. Aħna u li Alla, preżentament, u jekk uliet ukoll werrieta. Werrieta miegħu, werrieta Alla u werrieta ma' Kristu mbasta miegħu mbagħtu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Tgħidli ma jekk ma mbagħtux jekk jiena nipprova niskans, Alla għandu il-pjan għal kull wieħed waħda minna. Jaf miex xantu jgħaddina u isostnina bil-grazzja tiegħu. Jenna, jissapportjana. Kif? Bl-Ispiritu Santu illi hu moti lilna. Qegħdin tindunaw illi l-faraġ tagħna huwa msejjes fuq Alla l-missier, Alla l-liben, Alla l-Ispiritu Santu. Kellimna fuq Ġesu li xtrana l-ħin nifsu, kellimna fuq il-missier li jassess fuqna bil-provvidenza tiegħu immissa wkoll l-Ispiritu Santu. Illi huwa s-siġill tagħna, huwa ċ-ċertezza, id-depożitu moti minn qabel li assigurana li għat nirċivu il-wirt sħiħ minant Alla. 2 Korintin 1 vers 21. Jgħidilna issa dak li wettaqna jew ikkonfermana magħkom fi Kristu u konsagrana huwa Alla. Li qiegħed ukoll l-siġil tiegħu fuqna u tagħna r-ran tal-Ispirtu Santu. Qiegħed is-siġil Alla jafna bħala tiegħu. Is-siġil dari kien jimmarka tajjeb illi din litra jew dan id-dokument jew x'inhu ħareġ mingħand it-tali sultan jew it-tali gvernatur jew nobli u x'inhu. Is-siġil kien juri il-ħaġa l-oġġett ta' min hi. Alla is-siġillana u tagħna ir-ran, tagħna id-depożitu, tagħna l-kapparra minn qabel. U ċoħe illi il-tranzazzjoni sija ta' salvazzjoni għad tkun mitmuma bl-akbar suċċess. Bl-akbar suċċess. Għaliex l-Ispiritu Santu jassigura li aħna nibqgħu mexjin f'dik it-triq illi Kristu urina. U nnifsu dik it-triq. U l-Ispiritu tiegħu jara kif jagħmel biex aħna nimxu fuq dik it-triq. Fi Kristu intom ukoll fdajtu wara li smajtu l-kelma tas-sewwa l-Evanġelu tas-salvazzjoni tagħkom. Li fuq ukoll appena immintu kontu issiġillati dak l-Ispiritu Santu imwiet li huwa r-ran tal-wirt. Li huwa r-ran tal-wirt tagħna sal-fidwa sħiħa ta' dawk li Alla kiseb. Huwa r-ran tal-wirt sal-fidwa sħiħa. Il-fidwa sħiħa meta sassa fil-miġġa ta' Kristu. Illi aħna nistennew u nitolbu għalija kuljum. U ċoħ aħna miftijin spiritualment, ir-ruħ tagħna hija nadifa, kienet id-nubit tagħna kienu ħomor bħal kremżi meta saru bojed bħal silġ, ir-ruħ tagħna hija ġustifikata. Maħfurin. Imma l-ġisem tagħna għadu ibati b'dak il-konsegwenzi ta' dnub, ċoħ mart, ġufija u finalment ukoll il-mewt fiżika. Alla wedna li imqar ġisimna għad ikun mifdi ukoll bħalma hija ruħna bħalissa. Dan huwa komfort kbir għaliex Alla li għamilna tiegħu, Alla li daħħalna f'komunjoni miegħu, laqana fis-saltna tiegħu. Issa, fil-frattemp, sakemm aħna nirċievu l-wirt etern, fil-frattemp jgħallem il-kull wieħed u waħda minn tiegħu. Jgħallimna biex mill-qalb, onestament, nkunu lesti
li minn issa l-qudiem aħna ngħixu għalih. Mhux aktar għalina nfusna għaliex għax aħna kif għadna fil-bidu maħniex tagħna nfusna. Aħna sirna tiegħu u allura il-ħajja tiegħi irrid ninvestija bħalma qal Ġesu fitxu l-ewwel is-saltna Alla u l-għajxien ġust. U l-ħwejjeġ kollha jingħatalkom ukoll il-ħwejjeġ il-neċessitajiet. Għalhekk l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 8 jgħid illi m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fil-Kristu Ġesu. Ebda kundanna. Qabel konna taħt il-ħtija vera, issa il-ħtija ġarra Kristu fuq is-salib. Għax il-liġi tal-Ispirtu tal-ħajja fi Kristu Ġesu illiberatek mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Appuntu l-Ispirtu Santu li rċevejna appena imminna u l-Ispirtu illi iqawwina, ifarraġna, jatina l-abbiltà biex issa flok ma ikun hemm pattern ripetuta ta' dnub kontra dnub kontra dnub illi ma nistgħu nagħmlu xejn għax aħna l-sira ta' dnub issa minflok bl-Ispirtu tiegħu inkunu kapaċi ngħixu skont il-liġi ġusta tiegħu. Għax dak li ma setax tagħmel il-liġi għax kienet dajfa maħabba ġisem Alla billi bat liben tiegħu innifsu f'xebħ ta' ġisem ta' dnub. Għax Ġesu der fostna bħala bniedem normali. Ikkundanna dnub fil-ġisem. Alla kundanna dnub fil-ġisem ta' Kristu. Meta Kristu kien mislub pas-salib. Id-dnub tagħna kien kundannat. Imwarrab. Biex il-ġustizzja tal-liġi isseħħ fina. Din is-sabiħa. Kristu mhux biss jaqlana l-maħfra, mhux biss jiġġustifikana, immissa il-ġustizzja tal-liġi isseħħ fina. Jekk għandek xi dubju li bħala Kristjan forsi illi ħanibqa' miexi fi triq id-dejqa, ħatibqa' miexi. Għaliex? Għax l-Ispirtu Santu jassigura, jikkonvinċik illi għandek timxi. Infatti m'hemm ebda għażla, ħlief li timxi f'dik it-triq id-dejqa biex il-ġustizzja tal-liġi isseħħ fina aħna li ma nimxux skont il-ġisem, skont il-passjonijiet karnali tagħna, imma nimxu skont l-Ispirtu Santu. Din hija deskrizzjoni tal-Kristjan normali. Kristjan jaf huwa konvint illi miexi f'din it-triq tal-Vanġelu il għaliex hija triq li ħatar Alla għalih. U allura iva, għandna għalfejn nkunu mfarġa, għandna għalfejn nkunu konfortati. Meta tkunu assaltati, maħbuta, b'ħafna inkwiet u b'ħafna għajt dak mhu xejn paragunat mal-problema prinċipali tad-dnub tiegħi u tal-periklu tal-infern. Alla ħnisna minnu. U allura għandna għalfejn nifirru. Alla huwa preżenti magħna sabiex naslu propjament f'dik id-destinazzjoni illi hu ħatar għalina. Grazzi lil Alla għad-don tiegħu li ma jtfissirx bil-kliem. Id-don ta' Ibnu Ġesu li bih da kollu mhux biss sar possibbli, ma sar ukoll realtà għalina. Amen. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now